Naqra bedra. Wait, taf xirrit u koll. Għamilni kontenta, minn fuq il-Petruna u isfel bongola ċaċċaċċa. U zekni gli naqra ħata minni kontenta luħu pieċir. Tista? Isma, nistaw namlu xinaqa plastika u ħajitla bil-wiqfa u jamila. U mela, jisru naqra u kolli il-tekni. Leħi, wej, ħajtek il-pjaċir muxin. Kulħat il-ċaċċa u kulħat jaqbet u jola. Ejja, wej, nisfen, zekni gli naqra dolosu. Kemm il-fenu. Għalli ta' kif jieċir mux li libis imma tal-espettaturi kolla. Għada xinu ħelu kemmu għal-selet jisma. Il-babibba ta' dal-ħodu. Kemm il-ħelu. U għalla jbirek għandek ġisem u għaddaw kil-kejkijiet kolla l-biraħ madonna u kelkom il-pastizzi. Kemm intom ħelwi jina dejjem narakom. U l-biraħ waqal il-telefon tajx kem bdejt najja tu werza. Għax provajt najdlek il-biraħ happy birthday. Jaw, għamil ċi parti wahda għidza, dattant. Qalbi. Għad t-ċelebra l-birthday ta' wejn wahdek. Imma ħad pieċin għat narakom t-ċaċra u tiklu l-kejk u l-passi. Ħanselmulek Cheryl qalbi ta' grazzi immens. Ħanselmulek qalbi għax baqanna nieħdu żewġ telefonati oħra u l-ħin dejjem kontrina. Grazzi, Lilek ukoll qalbi ba, issa